Il-Kumitat Parlamentari dwar ix-xogħol tal-Kamra ltaqa' l-ħamis wara nofsinhar biex ir-rappreżentanti tal-Gvern jiġu lura b'data ta' meta għandha tkun diskussa b'urġenza l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni kontra l-privatizzazzjoni tal-parkeġġi. Iżda din il-laqgħa ma waslet tal-imkien wara li l-Gvern qal li din il-mozzjoni għandha tkun diskussa 5 ġimgħat u nofs oħra fit-12 ta' Novembru. Dan minkejja l-fatt li flimkien mal-Oppożizzjoni hemm ukoll id-deputat indipendenti Jeffrey Pulicin Orlando u d-deputat nazzjonalista Franco De Bono li qed jisħu li din għandha tkun diskussa b'urġenza. Mbagħad fit-12 ta' Novembru jew għażlu intkom fit-tieni ġimgħa ta' Novembru nistgħu nagħmlu tal-parkeġġ jiena noqgħod għad-deċiżjoni tal-Kumitat meta nibdew. Issa jiena second week of November nażlu d-data hawnhekk meta nibdew il-mozzjoni dwar il-parkeġġ. Id-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Parlament Anġlu Farrugia ma qabilx ma dak propost minn Tonio Borg. Saħaq li din il-mozzjoni għandha tkun diskussa sal-ġimgħa d-dieħla flimkien mal-mozzjoni ta' Franco De Bono li qed titlob għar-riżenja tal-Ministru Austin Gatt la darba dawn huma relatati. Anġlu Farrugia saħaq li jekk hemm bżonn il-Parlament jiltaqa' barra l-ġranet tiegħu. Fuq l-istess mozzjoni più o meno dwar il-kwistjoni tal-parkeġġ fejn issa f'din mozzjoni Franco De Bono qed tintalab ukoll illi r-reżenja tal-Ministru Austin Gatt. Allura l-urġenza aktar hija serja, l-urġenza aktar hija preżenti u għalhekk qed insistu u għalhekk ma ħanix naqblu fuq id-dati illi kemm il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni kif ukoll allura l-mozzjoni tal-Onorevoli Franco De Bono jiġu diskussi fil-Parlament sa ġimgħa d-dieħla. Dik hija l-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Joe Mizzi sostna li bl-aġir tiegħu il-Gvern kien qed imur kontra l-maġġoranza fil-Parlament u rrimarka mill-ġdid kif mid-dikjarazzjonijiet li għamel Franco De Bono fl-istess kumitat il-Gvern kien tilef il-maġġoranza. Diskutu l-mozzjoni, issa jekk intom qed tgħidu li ma tagħtux tagħtu data meta tistgħu tagħmlu ġurnata meta tridu, sa ġimgħa d-dieħla, intom qed tibqgħu tinsistu illi li qed titulhom f'Novembru, allura aħna ngħidulkom id-dispjaċini illi ma ftehim ta' xejn, ma nistgħu niftehmu f'xejn. Aħna rridu ħalluh il-programm ta' gvern jgħaddi, imma skużi imma dak li qed iħoss il-poplu rid il-poplu, aħna qed inġibuh fil-Parlament u f'din hija l-istituzzjoni u hekk irridu. Issa jekk intom ma tix tiftehmu data dispjaċini, mela ma ftehmna fuq xejn. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ukoll id-deputat Franco De Bono li jiżda telaq ħesrem f'nofs laqgħa wara l-intervjena l-Viċi Prim Ministru Tonio Borg u ma natax ċans jitkellem. Mr. Speaker, jiena ma tajtekx il-kelma, Onorevoli De Bono. Mhux qabel ġew Mizzi il-kelma. Ma tajtekx il-kelma. Isnajlek il-kelma. ħanna titkellem l-Onorevoli Borg, eżatt wara qed niftehmu li eżatt wara se jitkellem l-Onorevoli Franco De Bono. Ħawku bil-Mr. Speaker. Ma jiena dik titkellem. Ma għandix nitkellem. Onorevoli De Bono, m'hemmx. Preżenti wkoll kien hemm id-deputat indipendenti Jeffrey Pulicin Orlando li propona li jekk il-koalizzjoni li huwa parti minnha tkun tista' tkompli tgħix, il-Ministru Austin Gatt għandu jew jirreżenja jew ikun sfurzat jirreżenja la darba Franco De Bono għandu problema bl-aġir tiegħu.